Mill-ġimgħa l-ewwel ta' Jannar se tkun ipprojbita l-importazzjoni ta' prodotti tal-plastik li jintuża darba biss, hekk kif se jidħol fis-seħħ l-avviż legali wara ntemm il-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li pajjiżna se jkun minn tal-ewwel fid-dinja se jipprojbixxi l-plastik li jintuża darba bħal bastijiet tal-plastik, pożati, straws, platti, cotton buds u l-kontenituri tal-ikel. Ġie ppubblikat l-avviż legali li jipprojbixxi l-importazzjoni ta' single-use plastics fil-pajjiż. Ġifieri il-plastik li jintuża darba biss u li meta mormi fil-bajjiet, fix-xtajtiet tagħna jagħmel ħsara kbira irreparabbli lill-ambjent anki l-ekonomija tagħna. Il-Ministru qal li dan huwa l-ewwel pass għaliex mill-bidu għas-sena 2022 se jkun ipprojbit il-beħ ta' prodotti tal-plastik li jintuża darba biss. Mbagħad is-sena d-dieħla mela fl-ewwel ta' Jannar tal-2022 nipprojbixxu wkoll il-beħ tagħhom, jiġifieri mis-swieq tagħna jiġi projbit ukoll il-beħ tagħhom biex bekk qed nagħtu sena ċans issa biex dak li hawn f'Malta jinbeħ matul ix-xhur li ġejjin. Imma Malta u jiena kburi ngħid illi nippreżenta gvern illi kien fost l-ewwel ftit pajjiżi illi qiegħed jipprojbixxi dawn il-single use plastics fil-pajjiż biex bekk inkomplu nsaħħu l-aġenda ambjentali tagħna imma wkoll l-aġenda ekonomika tal-pajjiż.